Meta fimt x'inhu karnival, minn hemmhekk bdejt u ħadd xhura. Il-minuta tibda issa. George Zara, membru tal-Kumitat tal-Karnival. George, spjegana ftit minn fejn nibet l-interess tiegħek għall-Karnival. Meta kelli 16 sena tħadd f'kumpanija nisfen u provajt mal-kumpanija jien, imma dom 4 snin laqqas il-ħares lej premju wieħed għax kont għadna ma fimx x'inhi l-arti grotteska tal-Karnival. U meta fimt x'inhu karnival, minn hemmhekk bdejt u ħadd xhura. Fl-1979 sibt ruħi fil-Kumitat tal-Karnival. Għamilt 8 snin chairman, għaddejt fil-Kumitat tal-Karnival u nispera li nibqa' sakemm Alla itini s-saħħa. X'għandhom jistennew in-nies minn dal-Karnival u x'għandhom japprezzaw f'dal-Karnival? Dan il-Karnival ħajkun bħal karnivali l-oħra, biss minn ftit ieħor titħabbar aħna bdejna l-ewwel ħanajdilha ġebla tal-Karnival ġewwa l-Marsa. Hemmhekk mhux imħażen tal-Karnival se jkun hemm imma belt tal-kultura kollha. U hemmhekk ħajkun hemm żvok u għajnuna allura għall-Karnival tagħna.